jixraqlu aħjar. Din l-art ħelwa jixirqilha aħjar. Ejjew inkomplu nikkonvinċu lil ħaddieħor ukoll biex fit-8 ta' Ġunju jitkellem bil-vot tiegħu, bil-vot tagħna, bil-vot tagħkom. Iġbru il-vot u użaw. Wasal iż-żmien li inti ssir aktar b'saħħtek minn min irid jasrek. Ex-tqal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività politika li saret fir-Raba ta' Għawdex bit-tema Għalik, attività li matula Bernard Grech fakkar li Għawdex dejjem kien priorità għall-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt li se jkompli jimbotta l-proposta tiegħu għar-Raba Vapur għaliex Għawdex jistħoqlu konnettività aħjar. Int, l-awċija m'intix le tat-tieni klassi. Int jixraqlek li jkollok vapuri ta' kwalità għaliex inti għandu jkollok u aħna lilek irridu ntuk id-dinjità anki biex taqsam minn Malta lejn Għawdex u lura. U mela nużaw vapur imsaddat illi remieħ pajjiż ieħor. Int jixraqlek l-aħjar u ħantuk konnettività tajba ma' Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li Għawdex li tikompli jgawdi l-karatteristiċi uniċi tiegħu dan apparti li fakkar fuħut mill-proposti tal-Partit Nazzjonalista għal-gżira Awċija. Il-politika tal-Partit Nazzjonalista se tibqa' tagħti priorità lil Għawdex u tiffoka fost l-oħrajn li ssaħħaħ il-kwalità tal-ħajja. Kwalità tal-ħajja aħjar għall-Awċin imma anke l-Maltin illi jiġu ġewwa Għawdex. Imma l-priorità trid tibqa' Għawdex, trid tibqa' l-Awċin. U għalhekk se nkomplu iva noħolqu u naraw li jinħolqu impigi ġodda ta' kwalità ġewwa Għawdex. Bernard Grech sostna li bit-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew se tissaħħaħ il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista għal benefiċċju tal-poplu, dan fil-waqt li fuq livell lokali il-kandidati tal-kunsilli f'isem il-Partit Nazzjonalista se jkomplu jkunu l-vuċi tar-residenti. Id-deputati eletti mal-Partit Nazzjonalista mhux xi vuċi singolari waħda fl-Ewropa, hija vuċi li tinstema, li tikkonvinċi u li tikseb ir-riżultati. Mela l-għażla tiegħek hija din, trid vuċi illi ssaħħek li tġiblek ir-riżultati jew inkella trid vuċi li qiegħda hemmhekk biex tkun imliet is-siġġu. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister għal Għawdex Elix Borg fakkar li kien il-Partit Nazzjonalista li wellet il-kunsilli lokali f'Malta u Għawdex, dan fil-waqt li sostna l-kandidati kollha determinati li jaħdmu għal ġid tal-poplu kollu għaliex verament iħobbu ir-raħal tagħhom. Il-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri qalet li l-iskop politiku dejjem għandu jkun li sservi l-poplu u mhux tisirqu. Hija saħqet li Għawdex intesa minn gvern laburista b'toroq fi stat diżastruż u numru ta' wedijiet li qatt ma twettqu. Dan fil-waqt li sostniet l-importanza li Għawdex ikollu r-raba vapur u mhux wieħed second hand bilan li titjieb il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer.